Meta kienet jindirizza attività politika fil-Gżira, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-mod kif l-Oppożizzjoni tqarraq fir-reazzjoni tagħha għall-baġit. Spjega kif l-Oppożizzjoni pruvat tagħti l-impressjoni li dawk bil-paga minima se jieħdu biss iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li kif stabbilita biqbil bejn l-imsieħba soċjali hi ta' €2.33. Fil-waqt li fakkar li ħadd mhu se jagħmel iżjed minn sena bil-paga minima, il-Prim Ministru qal li dawk li qilgħu l-inqas se jieħdu iżjed minn sempliċement iż-żieda fil-għoli tal-ħajja. Li miqiegħed fuq il-minimum wage mhux tal-li jieħu l-kola, tal-li jieħu euro fuq il-kola. Allura iż-żieda l miqiegħed fuq il-minimum wage mhijiex €2.33, hija €3.33 over and above, immaġinaw bib-tiegħi. Il-Prim Ministru spjega li f'eżerċizzju sempliċi li kien isir fl-modi kont induna meta pajjiżna kien ikun se jaffaċċja elezzjoni għaliex il-Gvern tal-ġurnata kien iroxx il-bżar fl-għajnejn f'baġġett imressaq lejliet l-elezzjoni biex imbagħad fil-baġġett ta' wara l-elezzjoni il-pajjiż kien ikun ikkaratterizzat mill-issikkar taċ-ċinturin minħabba li d-deficit kien jisplodi l fuq. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li dan mhux mod responsabbli kif jitmexxa pajjiż u dan il-Gvern huwa f'pożizzjoni li qassam il-ġid għax qed tikber l-ekonomija. Il-Prim Ministru saħaq li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia qed jagħti l-impressjoni li dan it-tkabbir fl-ekonomija ġej miż-żieda fil-popolazzjoni. L-ekonomija kif qal il-Ministru Xikluna ma tkabbarix billi tgħid għax qed iġġib in-nies minn barra. Huwa argument frankament, mhux biss qatt ma smajtu imma jdaħħakni. Il-Prim Ministru fisser din id-dikjarazzjoni ta' Adrian Delia bħala surreali. U l-mara u r-raġel jkunu qegħdin jitkellmu, jgħidu mhux qegħdin illaħqu ta' qegħdin erba' min-nies f'din id-dar, ma mhux qegħdin illaħqu mal-ħajja, mhux qegħdin illaħqu ma' xejn. Kif ħanamlu? U r-raġel jgħid il-mara jgħidilha smajt lil Delia jitkellem. U għalilna jekk jiżdiedu n-nies tikber l-ekonomija, ma issa nagħmlu żewġ baby soħra ħalli inkattru l-ġid.